Il-komunità tas-Swieqi se tkun qed tgawdi minn sala sportiva ġdida permezz ta' investiment mill-Gvern li se jkompli jsaħħaħ l-operat ta' diversi għaqdiet sportivi fis-Swieqi. Dan il-proġett kien jikkonsisti f'estensjoni ta' binja biex tiġi żviluppata sala għal skopijiet sportivi differenti. Is-Sindku tas-Swieqi Noel Muscat tenna li permezz ta' dan il-proġett il-Kunsill Lokali qed jgħin lil dawn l-għaqdiet billi joffrilhom post adattat biex ikomplu jsaħħu l-ħidma sewja tagħhom fil-komunità. Jawgura tajjeb għall-lokalità tas-Swieqi biex timraħ iktar fl-isports nazzjonali. Diġà sejrin tajjeb ħafna huma qdiet li ġew formati inqas minn 15-il sena ilu u naħseb li kisbu suċċessi impressjonanti tul din il-mixja. Allura dan issa li għandhom minn fejn joperaw naħseb li jista' jgħin ħafna ħjar. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zarafa Civelli qalet li dan il-proġett huwa fost katina ta' proġetti oħra imwettqa fil-komunitajiet mill-Kunsilli Lokali permezz ta' skemi li jiffinanzja l-Gvern minn żmien għal żmien. Hija kompli tispjega fuq l-importanza li l-Kunsilli Lokali jarfu l-bżonnijiet tal-komunità tagħhom u jutilizzaw il-fondi mogħtija lilhom sabiex jindirizzaw dawn il-bżonnijiet. Dan il-proġett sportiv fis-Swieqi huwa wieħed minn katina ta' proġetti li l-Gvern ċentrali qiegħed jinvesti fil-qalba tal-lokalitajiet tagħna. Dan huwa eżempju ċar ta' kemm il-Gvern għandu għal qalbu is-settur sportiv għaliex issa se jkunu laqdiet fis-Swieqi li se jgawdu minn dan il-proġett. Min-naħa tiegħu id-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni tal-Gvern Lokali Emil Vassallo qal li l-iskemi finanzjarji joffru opportunità lil kunsilli lokali li jħarsu lejn il-ħtiġijiet tal-komunità u jindirizzawhom. Għal din il-konferenza kien hemm preżenti diversi rappreżentanti tal-għaqdiet sportivi tas-Swieqi.